issibu il-kompetizzjonijiet kollha li għandna. Nagħtu merba wkoll residenti tagħna li jinsabu magħna u għandhom ukoll ħafna mistoqsijiet xi saqsu u kif ukoll għandna lil Rocco hawnhekk illum. Rocco, alright? Rocco dejjem kullimkien tiegħu illum qed idur kullimkien u jagħmel ukoll. Rock, Rocco. Okay? Alright. Bdejna ta'? Taf? Alright, mela. Jatem passu ġara sa. Għandil kombinista u koll li għanna ħafna mistidni għan kunna ħafna ħafna fajt dwarom. U jindem najt, inkunna ħafna fajt li ma konċ nafma fl-istess waqt u koll anka, ek nieħdu talima nitgħallem għand ħafna nies u dejjem nieħu xi ħaġa ġdida minn għand dawn nies li konna magħna. U llum għandi persuna forsi sir tafuha permezz ukoll l-ewwel mistiedna ma' ħafna li għandi sir tafuha fuq reality tat-television. Li kien sar hija persuna kif nara jiena u kif iltqajt magħha kemm il-darba li kif tgħidha tħossa m'għandix kantunieri ma fuq kollox ukoll m'għandix wieġb ieħor. Għaddet minn ħafna f'ħajjetha u llum ħan irrakkonta wkoll u għandha wkoll affarijiet aspetti li ma konniex nafu dwarha. Tiġi wkoll omm l-attur mudell Andrej Grech. Qed nirreferi għal Carmen Grech. Nagħtuha merba. Kif aħna? Ħajba, grazzi. Kollox sew? Grazzi. Li aċċettajt l-istedina tiegħi nuħu gost niltaqa' miegħek u tolbok podġu tirrilassa u kif fatt ukoll. Andrej fissra ħafna li kelli minna wkoll ftit oħra anke ħan nitkellmu dwaru, però qabel ma nitkellem ma' Carmen nixtieq minnu fih ukoll. Semmejt il-kompetizzjoni, ħan niftaħ il-kompetizzjoni tabata itlu issa fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook u issibu wkoll il-kompetizzjoni u żarbun tiegħi illum l-unqa sportiv tifawni fuq stil sportiv, grazzi lil-bata. Hemmhekk itlu fil-kompetizzjoni ta' sibtek, fil-Facebook page ta' sibtek issibu il-logo u itlu u iktbu li ma żarbun li bes jien illum. Sportiv, għarajt għattilkom hekk, xi ħadd minnkom jirbaħ 25 euro grazzi lil Bata, infakarkom li l-kompetizzjoni ta' Bata dejjem jitrebħu kull nhar ta' tnejn, allura tnejn jiġu mħabbra r-rebbieħa ta' Bata. Nilqgħu magħna lil Ġożmar fil-Mozzos. Ħadkom ma tafux Rocco! Rocco! Rocco ħaranċina minn taxmum. Edha fħalqu. Mux suppost ma jatalem minn saddittja, le ma ħadix ta' jasa, xa t-jara l-bija. Forse jek xaħat jistaj uħodilu, plis. Għax dak mux suppost jikon li kelta. Grazzi taxmum caterers li ġabinna li kella l-mistidna tana. Kif inti orrajt, Ġożmar? Ta', orrajt. Grazzi. Tajjeb, inti orrajt? Alright, alright, ma dejjem jinna xillek inti tivvintom ma nafx għalfej. Taf għalfej, nafx. Inna xillek twaqqa l-arancina u l-xillek. Mur hudilu, eh. Mela ma taf hudilu. Rocco! Għadna nibdew, għadna għasqaddew l-ewel 4 minuti tal-program. Kiela, ta' kiela. Laqqa sirit nemme, dejjem, dejjem. Rocco ħagħa ħna. Alright, grazzi l-Taxmun Caters. Jien naħseb ara, ħan ningrazzjaw il-Taxmun, ħalli wkoll mela Carmen, ħalli soqgħod ir-riklami nieħdu wkoll naqra mill-party li għamlulna u għandna wkoll faċċa tal-residenti li jieħdu wkoll. Rocco, ħanaqla. Rocco, illum pastat dejt li, eh? Jien ħan eħel, ta' żgur. Le, ma tlek xiet, tlek imminn tissibhom dejjem. Grazzi Taxmun, grazzi Ronaldi, jien u t-tim kollu, Isaac, insomma l-kulħadd, il-familja kollha. Taxmun, minn għandi u minn għand Rocco, wara Rocco. Rocco, l-arancina tajba. Għax bidek l-arancina. Sankuna fu wara, mela. Grazzi Taxmun. Ħanuħu l-oħra jien issa. Aħjar mill taġġa ta' għalek u joħodha Rocco, zgur. Mela, donu ma laffejt li ġunna waqt sibtek. Naf illi ħafna minnkom bektu do pjaċira xaħna unnek li t-tramet isedin fid-dar ta'kom. Imma aħna fid-dar jġi dan u aktar, taġi firri mux ekbis. Tajjeb, ħatibqaw. Għaddi għal-reklami. Għammorru għal-sistin ta' reklami, bqaw maħna ħanturna ful Carmen Grech kaħjar, bqaw hemm. Nura maħna jena u Rocco edina u ek. Rajn jgħat l-estu kol ma' Carmen il-mistidna tiegħu ma' qabel xej minħabba li ħadd li keltana ta' xmun. Ir-Royal Canin ġabu li l-ikel tiegħek grazzi lil Borġ Cardona Company Limited li ġabulna l-ikel ta' xibajinu ta' Rocco mir-Royal Canin hija tawwek biex tista' tibda tiekol. Tajjeb, alright, mela Rocco ħalli ikompli jiekol grazzi ħafna il-Borġ Cardona u wara. Rajtu hi, ekrit jiekol. Tajjeb, fidejk, raj, ħalli nsurna fuq daqsxie iktar il-Carmen.
krek, għalax xirat t-tpaxxilu. Oh, ma taj kollu k-tfalu, mux ek. Ma fil-verità, għara, u li jrit jgħamil, ek kull-imkien. Kullħat jgħid li kem tajni jgħek ċertu f-sit zejet, imma. Ma dok tfal terba sa' għajni. Forsi għax li għal wieħed, vera, ta? Kullim ħabba li tuk. Ma somma, semmejna tfal, l-ewel semmejt lek l-Andrej, li nafkem fissera lik. Imma taqblu intu Andrej, U mux l-Andrej biss għandi. Naf, naf, imma l-oħrejma nafu għomx fil-verita. Pjuttost naqblu naħseb ta' għanna kultan daqxej l-istess temperiment. Iva. Meta taj temperiment, ġifiri. Dak malari jitlalu jirġa jikkalma malari. Nar ta' tibben. Nar ta' tibben u sinċir ħafna t-tifel tiegħi magħmul, fimt. Mhux pereżempju għandul xi ħadd ħajlek inħobbok u ma jkunx inħobbok, fimt, dak it-tip. U anke jekk għandu l-karezzi anke kif nintaqgħu, Andre, u jiena wkoll hekk bħalu bħal speċi. U tixxibu ħafna narakom. Eħe. Għax jien nixba ħalla jaħfrilu l-papa tiegħi. U Andre ritratt żatt tal-papa tiegħi. Kuku kien għadu ħaj, illum il-papa jien għad tiliftu ta' kellu 45 għad miskin. Fimt, kuku għadu ħaj u jara l-Andrej jgħid dar it-tratti għaj. Eżatti. U Karm, naf illi dal-axħar u koll għaddejt minn ħafna affarijiet, kostom u koll kellek marda fil-verità. Seba snin ilu. Uħriġt minna? Eħe, seba snin ilu ħsib tiġifieri li spiċċat ħajdin. Sibt li ħammut. Ekk inġalet. Ma mbagħad bdejt inġib qudiemani it-tfal. It-tfal tat-tifla n-nepotijiet. Bejn ngħidlu bambi nħalli ħajja ħalli ngawdihom dat-tfal, fimt? U l-ħajja sabiħa hu. Anki meta jiġu affarijiet ġil mhux daqshekk sbieħ xorta, isek anzi iktar trid tapprezza. Għandna ħafna affarijiet sbieħ, għandna biex nirringrazzjaw l-Alla għax vera tagħna affarijiet sbieħ. Ma kif irnexxilek toħroġ minna x'dik hija għax bħalissa jiena dejjem nemmen ukoll, jien nitgħallem ħafna, ma jkun hemm ħafna min-nies li ltaqa' magħhom kemm ħadd gost nisma' l-ittali u l-ittalija li bis-saħħa tagħhom stajt forsi nintegra mal-ħajja tiegħi. Jiena ħanejdlek nemmen ħafna falla, fimt? Il-fidi ġifieri il-fidi qed nitek ħafna. Eħe, u ngħidlu jekk trid inti għandek il-poter li lili tfejjaqni tħallini ngħix. Qedlu naf li inti għalik xejn huwa impossibbli u jekk trid li tfejjaqni. Dik vera nemmen fija, ħafna nemmen fija dik jiena, fimt? Qatt ma abbandunajtu l-Alla, kull meta nsib xi ħaġa jibsa ħafna ma wiċċi ngħidlu God help me u nibqa' sejra mbagħad, u mbagħad jiġi li jrid bħal speċi. Imma anki insib anki fil-ħlewwa tan-nepotijiet, il-ħlewwa tagħhom. U speċjalment tejni ħafna wkoll jiena il-mużika, eh? Meta nisma' l-mużika naħseb jekk inkun qed immut inqum. Semmejt il-mużika. Għax anke meta kont l-isptar qiegħda wiċċil fuqek wara l-operation, sorry ta'. Eh, orrejt, orrejt. U daħlet nirs tkanta. U jien qiegħda msalba qisni ma' s-sodda. U qbadt inkompli magħha niftakar. Tidik vera. Ġinti literalment kont ħażin fis-sens tal-ħażin. Ħażin, ħażin, żgur kont, wara xi 4 days ta' major operation. Edha hekk laqas tista' niċċaqlaq bid-drib u mbarat. Imma kif nisma' l-mużika isni hekk. It lifts me up. U dik il-ħabta niftakar kunu jagħmlu l-programm ta' Antonella Clerici. Tilaxxowna kanzone. U sakemm kon niflaħ kon nibqa' narah ġifieri fil-għaxija. Ġifieri kont litteralment wasalt lejn l-aħħar fil-verità. Kont ħażin jien, kont ħażin. Imma llum? Imma llum okej, ġifieri l-bambin tani saħħti. Thank you God u thank you n-nies li ġifieri li juruni li jħobbuni. Fimta? And nibqa' sejra jien mbagħad. U tant tħobb il-mużika inti li kont tkanta. Nħobb il-mużika ħafna. U għandek kanzonetta partikolari wkoll. Ija, he. Ta' Michele Zarillo. Taf li minti? 5 giorni. Cinque giorni. 5 giorni che ti ho perso. Ħafna l-qalbi ħafna dik. U taf kemila dik minn Sanremo ta' 1994. Jien Sanremo ma nitilfux, anki dis-sena għamlu mit-tlieta sa' s-sibt u beda jdum kull-jum sa' s-satejn u nofs ta' bil-lejl. Dam naqra anka s-sibt. Is-sejjed. Is-sibt sa' 3:20. Dam ħafna. Imma ġifieri
Imma tħobb. Eħe, dak nistennih kull sena u li nsegwih minn du kont għadni żejra jien. Dil-kanzetta tħobba ħafna. Eħe, nħobba dik jiena. Għenitek ħafna wkoll. Eħe, eħe. Għaliex tagħtik ukoll ċertu vibrazzjoni biex anke tibqa' tibqgħi taddejja fil-ħajja tiegħek. Ija, eħe. U aħna nixtieq li tagħmilna biċċa lek għandi l-mikrofonu hawnhekk u mela ma tistax. Tu applaws, ejja, tu applaws. Sibnek il-qara. Ħanamlu biċċa żgħira minna, dan huwa l-mikrofonu, ħatkanta live, tinkuta xejn, rilassa. Aħna sibna tre grazzi għal sound tagħna u sound person tagħna u ovvjament fidejk ħatamlina kanzunetta. Ħan nisimgħu ċinkwe ġorni, right? All right. Cinque giorni che ti ho perso, quanto freddo in questa vita, ma tu non mi hai cercato più. Troppa gente che mi chiede, scava dentro la ferita, e in me non cicatrizzi mai. Faccio male anche un amico che ogni sera è qui, gli ho giurato di ascoltarlo, ma tradisco lui e me. Perché quando tu sei ferito non sai mai, oh mai, se conviene più a guarire o affondare giù per sempre. Amore mio, come farò a rassegnarmi a vivere? E proprio io che ti amo, ti sto implorando, aiutami a distruggerti. Thank you. Grazie, attaħdi ma kienieċ fiftema ma xtaqċa kelli tamela xnaf. Kem dil-kanzunetta kienet għal-qalbek u għada għal-qalbek ħafna. U għenetek u koll. Fil-ħajja tiegħek, għaliex wara kollox kif għadna, kemm importanti tħares il qudiem. U dik hi, apparti l-mart kellek ħafna affarijiet oħra kif jgħaddi wara kollox kulħadd, però kif tiġġildilha l-ħajja, Carmen? Kif tasal biex ma taqtax qalbek? Nimmaġa li kollok momenti fejn. Ma nafx, jo, inti għax tkun mamulek kultant, ma nafx jinta. Minn dejjem hekk jiena. Meta naħseb, ħanejlek ikun hemm mbagħad jgħidhom alienations tipprova meta tkun għaddej minn dil xi ħaġa kera, mhux taħseb biss f'dil xi ħaġa kera. Fimt? Issib dik ix-xi ħaġa tħobb inti u dik l-attenzjoni tiegħek tkompli titfaħħa daqsxejn fuq affarijiet oħra. Mhux fuq dil xi ħaġa kera biss, fimt? Dik tgħinek tibqa' sejjer hu għax jekk tiffissa fuq oġġett wieħed, tispiċċa ta'. La mentalment mi tajba u laqas fizikament. U għetlek il-mużika, n-nepotijiet, il-pjanti. Jina nħobb il-pjanti u kol, nkabbar xitel u għek, meta namel xaħġa u nara timbet u għek pal-speċi, nifraħu kol bi għadi kien. Fimta? Mela kemm importanti, vera di, kemm importanti li fil-ħajja. U l-pjanto ġet ħajju, t-tara. Meta jkollok xaħġa li taraw, tkun negattiva, ma taħsibx fija kontinwament. Le. Inkell timrat mentalment inkella. Ekku, diġà ġifieri kollox. U tara kollox iswed biss. Imma għandna ħafna affarijiet oħra fil-ħajja anke il-pezz jien ukoll. Il-pezz ukoll jimlewk u jferħuk u iħobbuk. Meta tħares lura, Karm, lej il-ħajja kollha tiegħek xi tajt. Kien hemm xi affarijiet li ma xtaqx tagħmel f'ħajtek jew tajt kull ma għamilt sallimt minnu jew ħankun onest mi għak jina meta nisma xaħat jajt no regret tal-ħajja, jima naqbilx maħħa, ma nafx inti. Ġili tal-lim the hard way pal speċi. Meta taħddi minn ċerta affarijiet, tkun isek naiva, tkun għadek zejr, tkun naivu isek. Umbat taħddi minn xaħġa arsa, u għak tal-lim il-lezzjoni the hard way, ju. Imma xorta tal-lim tinti xaħġa, tal-lim t-forsi mandek tkun daqsek jinnaf. Naivu, xaqbattajt fidejlu, tibla kollox, ewek. Iġvinti kontek?
kont kwita ta' jiena, di karattru jiena, pal speċi. Karattru naħseb sempliċi jien fil-fatt. U naħseb għandu kollu kulħadd tajjeb. Għandu vera ta' ekko, pal speċi xiena qed ngħid dik blu, ħator ħajdli le ta' dik blu wkoll u alla volja ma tkunx ma nafx. Timmaġa li kulħadd. U nippreferi li pereżempju bniedem jgħidlek il-verità anke jekk tkun kera. Milli pereżempju titħab dak li jkun, fimta? Turi wiġbieħor, dik il-ħaġa turi wiġbieħor ma toġobni xejjin, eh? Ma skont eħe naqbel miegħek, kemm hekk pereżempju jilef ikollok ħabiba u ħirġa l-okkażjoni eżatt. U ma toġbokx tgħid għalhekk ma toġbokx inti mill-ewwel jew jekk tara ferħana. Ngħidilha pereżempju għamx aħjar tirranġa hekk, jew dik il-ħaġa ħatejnek, ġieli hija ejja ġieli nagħmel hekk eħe. Eħek, pereżempju xi qatt iġib xi ritratti koroħ fil-Facebook, ngħidulhom taħseb dawk imma ħejnukom. Tajdilo. Ne, eħe, nejt, eħe. Għax izbukkata. Mela, għanna l-alarm illi da u jfisser għanna mistoqsija għanna tumerba l-Natalja. Hello, Natalja. L-mistoqsija tija jaliki, kif nafu l-ħajja daqqa titqilna u daqqa titkerħilna. Carmen, li ma kien il-moment li l-ħajja tkerħit lek l-iktar? Xamlet l-iktar? Tkerħit lek l-iktar. Bicċi tkorruħi ġifiri, ju? Kif għatlek Natalja, aħna fil-ħajja jkun affarijiet biex affarijiet korruħ biex tkeħlek miktar ġifiri. Metaforikament. Imma inti l-iktar ħaġa li tkerħitlek il-ħajja. Tkerħitli meta tlift il-papa, kien qed għandi 13 form 1 kont. Dik kere qatt ma kont nistenja, kont hemm naraħ b'saħħtu hekk il-papa u magħna. Dik l-ewwel daqqa kienet. Ngħid għalija. Dik minn hemm fimta. Kien preżenti ħafna jien il-papa tiegħi magħna hekk u kont close miegħu u titilfu u tkun għadek għandni kif sir teenager par speċi kera u għadni still nisma' il-vuċi tiegħu jisni tir-ringja ġorasi. Dik l-ewwel waħda barra f'parijiet oħra ġifieri ta' wara ġew wara. Titlef il-ġenituri għajja. Ekku, mela, jina kelli ktar mistoqsijiet ukoll, però għandi mistoqsija forsi anke biex nkun nistgħu noqogħdu l-intervista forsi fuq mod pożittiva. Carmen, kif timmaġina li wara dak kollu li għaddiet issa li tgħix ħajjita? Mhux kif qed tgħixha forsi issa, ma forsi kif hi l-ħajja ideali tiegħek, kif tixtieq tgħix il-ħajja ideali tiegħek? Ħajja kwieta u jkollok tal-familja close miegħek. Il-familja u l-ulit importanti, l-ulit tal-ulit speċjalment, it-tifla għandha ġiex neputijiet u ħorhom di wej. Meta nkun magħhom snin sir tifla bħalhom jiena dawk nagħmel ħmerijiet daqshom. Jiġifieri nanna ta' kemm? Nanna ta' tnejn. Issa? Eħe. U another on the way, u pal speċi. Nawgurawla. Eħe. Mela, tal-aħħar għandna mistoqsija oħra għax la daq l-alarma l-lura għanna lil Jean Paul. Marla f-snarri t-tajjeb. Ovvijament it-tifel tijak u popolari. Ġili smaj forsi xin kommenti naqa negativi u kif toħodhom? Negativi fuqi, fuq it-tifel? Fuq Andrej jtnajdu. Ġili jek tisma xaħat jgħid ħaġa kontri, fissez kif. Ma nħux pjaċiru. Jina ummu, parsbe, ma nħux pjaċiru. Frantaħ il-persuna. Nkelmu, parsbe, ċalfe, ettejtek, fimta. Ġili ġrat lek imma? Ġili ġrat lek l-ismajt? Ġili, eħe, u ma nħux pjaċiru, ma l-ewel nuri, l-minix għennu pjaċiru. Turijom? Eħe, nuri, eħe. Ġili mux toqat tismaħħom? Eħe. Umbat tarax ħajajdu, umbat tkellimom li? Turijom l-ewel li? Nurijom li minix nu pjaċir biklimom u warrabom, taf, pal-speġi u kole. Tajjeb, mela, nispera uġbitek kif xtaqt. Ikollok ta' ti parir. Li l-Carmen Zajra. Xiku? Il-Carmen li dak iż-żmien meta kienet fiż-żożija tagħha. Fiż-żożija u anki iżgħar, insomma, meta jina u nitrabba kont ferħan, konna ħames aħwa ħna, kont ferħana ħafna. U ta' parsi nkantaw u nomlu festivals bejnietna nitilgħu kellna tarġ b'dik jgħidu la koxxa l-antika. Dik kien il-palka allura nitilgħu fuq. Nitilgħu fuq u l-mikrofon taf x'kien ikun il-lesta tal-iskupa.
Aħna qudimna kellna l-Aurora Hall, dem bil-festival, zemmek, fimtu dem nkunu hemm preżenti. Le minn dejjem, minn dejjem hekk. X'parriet tiegħek Carmen Żajra? Qas naf x'naqbad ngħidilha. Tkun daqsxejn forsi iktar cunning, ma nafx. Meta tikber. Nkun daqsxejn iktar cunning naħseb jiena. Ara jiena li qed tgħid naqbel miegħek, ma tafxini l-innoċenza wkoll sabiħa hemm il-verità. U jiena qed nista' wkoll hekk narak bela persuna li. Imma ġi li ssib għax jarawk jgħidu dik witew twajba x'ina qalbi tajba naf, fimt magħmilha twajba qisni. Ikun hemm min approfitta ruħu għax isibek hekk. Mhux hekk. Jew għax anke jagħmel xi ċajt fuqek għax jarak hekk, fimta? Ma forse anki il-family background aħna il-mamma u l-papa wkoll kienu nissew ħafna, fimt? Għal dik taffetwa wkoll. Naħseb taffetwa. Mela ħare dobblew ir-rigali, għandi rigala lik ma tantonella ħamra u settik. Ir-rigala lik huwa spa capsule hija ideali biex neħil water retention kif ukoll tirrilassa u tista' wkoll ittieħi xi ħadd familjari li jibati mill-fibromalgia jew arthritis. Thank you. Grazzi beauty team, grazzi Antonella u kwadra dak ir-rigal għandik tar-rigali għal Carmen. Fil-fatt nixtieq nirringrazzja wkoll lil Dillons House of Candy għandek ukoll il-rigali tal-goodie bag, grazzi ħafna l Dillons u mbagħad għandna wkoll Golden Rose għandek ukoll il-makeup. Lotion Beauty, għandek ukoll trattamenti, grazzi Liljana u t-tim kollu ta' Lotion Beauty u kif ukoll Graziella, għandek ukoll voucher għal-ħwejjeġ, grazzi l-All Styles, Beauty Experience by MB, għandek ukoll Fjura, grazzi l-Romano Kastar, u kif ukoll ringrazzjaw l-Tashmoon Caterers. Jini xin ringrazzjak, vera ħad gost, għad kelli iktar ħin imma ħad gost li fl-ħar mill-ħar. Stajna ukoll waslu dil-esperienza ħajja ta' Carmen, illi jien dejjem ngħid nitgħallem kemm li nagħmel dal programm u kemm li ntaqa' ma' intervisti dejjem nitgħallem. Fuq kollox minn għandek ukoll tgħallimt illi meta tara persuna illi inti kif inti, persuna li kif tgħidha tħossa, persuna kif qatt inti forsi ħa ma ngħidx sempliċi, ma' persuna li tuħu gosb kollox għandek tapprezza li għaliex persuna li vera tkun taf fejn itmaħħa. Proset u ma' kif inti, jien xin ringrazzja wkoll minn qalbi lil-ħafna ħafna sponsors, grazzi l-kulħadd, però xin ringrazzja lil-Rocks Travel, grazzi l-Value Supermarket, grazzi l-Owners Best, lil-All Styles, għat-Tardent Co., grazzi wkoll il-Varta Batteries, grazzi wkoll lil-Classic Design Woodworks, Vaskas, Carmelo Delija, Paul Target, Asset kollu tagħna, Q Parts, Logo Graphics, grazzi l-Extra għaddawl, lil-Sign House, lil-ProTrade għas-siġġiet kollha tagħna ProTrade Malta u kif ukoll it-tim kollu tas-Studio 7. Ħankun magħkom dalwaqt għandna logħba ġejja minn ftit ieħor għandna biex ħajħroġ ġożmar u insomma għandna l-moda u ħafna iktar mistednin u kurżitajiet li ma kontux tafhom minn ftit ieħor. Xihlew. Xihlew, iż-żajru. Mela, anka s-suf li għetuwaqqa xihlew. Palissa tuwaqqa s-suf, ġifiri. Max tamil. Jek taraw il-blazer ti għajbda xej zaħira s-suf tarokko. Dina ma tanċ nil-veskur, il-verita, ma l-lum, mux għatib missu għalix, insomma, jek taraw xie sufa u koll, tarokko. Mux tamil. Taf kem jisemmu jajdu li rokko, u normalment ma tanċ kien jajdu li fejn u rokko, nidu l-għam id-dar u għek. Eħe, xin nisi pretendu li kumma dal-ħin kollu, ħna kunu nixtuq i kumma dal-ħin kollu. Mela, xħat ivvintali l-lum għet nara. Mela, l-lum rajin. Fil-ħin tagħna, ħalli namlu, right rock, inti ħan niżluk, ta? Nizlu, ħan niżluk. Għod komdu. Mela, għet naraw il-Batteries tal-Varta, ħan nilabu l-loba tal-Varta Batteries. U din huwa challenge bejni u bejnek. Xaħġa li vera nħobna melijena. Lissi s-sadek merbaċ wahda. Tat-tisir. As wahda merbaċ. Tat-tisir marbaċ. Ix erbaċ. Tat-tisir marbaċ wahda. As wahda merbaċ. Imma challenge soħrajn erbaċ lek. Sen għamlu bil-Batteries. Mela, għanna zewġ pakketti ro pakket inti, u għet 4 pack u l-ħor 6 pack, u għanna raw minna għamel l-Twal Torri tal-Varta. 6 pack. Pal-mandu l-floor manager ta' għanna. Veret jahdem għalih. Et jahdem għalih, veret jahdem għalih. Mela. Min għaddu s-6 pack, u min għaddu l-family pack, u min għaddu l-pack, ejja. Ejja. Ejja, mela. Għabbuk. Taf li. Xħan għamlu? Torri kif, ek?
Torri, minni ħajmel li t-għal, torri. Di provajta d-dar zgur. Zgur, zgur la għetta, da għax kif t-għamel torri. Għanna minn ota ċans il-ħin jitlaq propju satt. Laqna! Saqna. Senna, senna. Mija, mela, ta' kem għanamel torri f-minuta. Tibżax. Loko, loko dejjem li l-sapport kem muħelu. Jox smajt il-plastik. Ti kopjani, xemma? Għalek, għet jgħamil. Lele. Għalek, tija. Għaj, betri, xemma. Lilek, imbarret net fil-betri, xikultant. Ma ta' jkunek, għala l-program ta' kif ikun jibdajaj tiktar minni. Mela. Skadal hi, skadal hi, skadal hi, skadal hi, leo, rajt, fadal, fadal. Ma xinti tamil, raj, xinti tamil. Eja, Lorenz. Da' sekk, da' sekk. Ok, sekwanda ma. Għax tas, l-ewel, l-ewel, sorry, stop, stop. Inti tellifni. Stop, għalek. Inti tellifni. Inti tellifni. Mela, għandek 1, 2, 3. Le, le, le. Għandek 1. L-itwal torri, biex li ktar li għandu batri, saħna. L-itwal torri. Mela, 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 ma nafx. Mela, ħajn li kom x'namlu. Resident, ew kolla, ew kolla. Ew kolla, ħajġu kolla. Innut li ma nistax nħodha, ew kolla, ew kolla, ew kolla, ew kolla. Mela, jien mhux ħan nitkellem. Għajdu minn għandu l-itwal torri. All right, minn għandu l-itwal torri? Min? Għal, jek telaw kolla ċaqalqu l-stage. Ma jistax jħod li wahda. Rrasid, irbaħt, raj. ċaħt il-Betris? Irbaħt il-Betris. Grazzi l-Varta. Jira naħseb li din għat jiprofa d-dar u ċorta ma n-nexxilux. Vera, kamil. Aw, xtaqtek li terba, vera, xtaqt n-nitħasri. Għet nitħasrek. Rajtek kem xtaqtni li nirbaħ, ma jimportax, raj, ma jimportax. Nitħasrek, vera. Issa, mbat jina nirbaħ, rebħaw tkun kbira, ta' mbat, ma ta' nirbaħ jien. E, ħallu, tlaqna li, ħallu, tlaqna, tlaqna, tlaqna. Mela, pa' minn ħajġu miħak, jom miħaj. Għarre, ta' nibqaw għek jina, rajt, mem, xta' għamil tel u dawk. Nħedġiġko biex tibqaw manna xillu manna ħafna mistednin, interessanti u ħansurna fa' ħafna affarijiet. X'tiġri fil-ħajja tagħhom minn wara l-kwinti. Imissa ħamurru għal-moda, bat wara ħan intaqaw ma' Jasmine il-kantanta u ma' ħafna iktar mistednin, bqaw manna.